Il-podcast il-politiku u miġġub lilkom minn Friends Kebab and Grill li jinstab 16 triq il-Kappillan Ħamrun. Tista' ssibhom ukoll fuq Bolt Food. Brothers Wholesalers and Groceries. Taqasmu ċilindri tal-gass tad-ditta Liquigas Malta. Joffru wkoll servizz ta' konsinja wara l-4 ta' filgħaxija. 99 07 71 43 jew 99 11 6-3-2-2. Għall-okkażjonijiet jew parties privati kkuntattjaw The Cavern Bar li jinsab ġewwa Triq de Brogdorf Imsida. Nilqakom għal programm ieħor il-Politiko. Lejla ġew l-istudju nilqa' il-Mark Camilleri Gambin, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Momentum. Grazzi Malcolm. Mela, tgħidilna daqsxejn xi ħaġa dwarek u għalfejn il-partit ġie msemmi Momentum. Mela, jiena Mark Camilleri Gambin, il-background tiegħi huwa software engineering u bħala intraprenditur fit-teknoloġija. Qatt ma kont involut fil-politika, dejjem segwejt, dejjem osservajt u qrajt. U dawn l-aħħar 4 snin kont parti minn tim li konna qed naħdmu ma' Arnold Cassola fil-kampanji tiegħu, kemm fil-kampanja tal-elezzjoni ġenerali u kemm tal-MPs. Il-Partit Momentum ġi kreat wara l-MPs, issa f'Jannar, ġifieri wara l-MPs bdejna naħdmu biex nniedu l-partit. U ismu miegħu huwa Momentum. Aħna qed nibnu fuq il-Momentum li gwadanjajna li ħdimna għalih tul il-kampanja tal-MPs. Għandna ħafna nies li approċċjawna li huma interessati u li jixtiequ jgħinu u jkomplu jibnu fuq dal-Momentum li għandna. ċaġa li notajna fl-aħħar xahar tal-kampanja tal-MPs f'daqqa waħda tfaċċaw ħafna nies out of nowhere interessati li jgħinu, interessati li jikkontribwixxu. U dak inspirana u qed inkomplu nibnu fuq. F'elezzjonijiet passati kien hemm żmien fejn marru tajjeb il-terzi partiti, naħseb f'2004 partikolarment, fejn Arnold kien mar tajjeb partikolarment. Iżda dejjem sfaxxa kollox wara. Ġifieri dak il-momentum ma intilef. U aħna beħsiebna nkunu intens, beħsiebna nkomplu naħdmu u beħsiebna nkomplu nibnu. Issa, kieku kelli nsaqsik il-Partit Momentum fuq liema prinċipji huwa mwaqqaf. Iva, aħna għandna il-viżjoni tagħna hija li noħolqu pajjiż li jkun fair għal kulħadd filwaqt li nsebħuh u nimmodernizzawh. It-tliet prinċipji bażiċi tagħna huma governanza tajba, ambjent li jfjorixxi u ekonomija ġusta. Okay, mela, issa inti bħala persuna x'ġibdek lej il-Partit Momentum. Għax ovvjament il-Professor Cassola beda tista' tgħid kollox, però x'kienet dik il-ħaġa li forsi qed tismissa wasal iż-żmien li nagħti kontributi jien ukoll nipprova għall-pajjiż. Kif semmejt qabel qatt ma kelli interess partikolari li nieħu sem fil-politika. Iżda sena wara l-oħra tara debates dejjem kien hemm Arnold li qed jiġġieled ġlieda favur l-ambjent, favur ħafna affarijiet li naqbel magħhom, favur governanza, speċjalment favur governanza, u ħadd ieħor qisu da suġġett mhux importanti. Bħali hemm oħrajn, aħna qegħdin tim dinamiku ħafna u tim ta' nies kapaċi ħafna nafax naħdem magħhom. U kollha inaqqadna madwar daw il-valuri. Għandna l-istess valuri ta' Arnold, tara l-Arnold jitkellem, kont naraħni jitkellem anka f'debates niftakar ma' Simon Busuttil u ma' Joseph Muscat. Arnold kien vera persuna li jitkellem sew u li kapaċi jżommilhom u kapaċi jagħmel dibattitu qawwi ħafna. Ġifieri di l-perseveranza tiegħu inspiratna l-koll. U nemmen li għandna bżonn nies iktar li qegħdin hemm fil-politika mhux għall-interess personali tagħhom ma ġvera jħobbu l-pajjiż. Issa kieku kelli nsemmilek xi ħaġa tajba li tara fil-Professor Cassola u forsi xi difett fejn tidħol il-politika. All right. Mela, xi ħaġa tajba naħseb semmejta diġà il-fatt li hu daqshekk tenaċi u perseveranti, jibqa' jipprova, jibqa' jaħdem u jistinka u jaħdem bla doċċ, ġifieri qed ngħidu da non-stop. Ġifieri dik żgur xi ħaġa tajba li tispirani immens.
jekk irid naħseb xi ħaġa li mhux daqshekk tajba, potenzjalment nuqqas ta' paċenzja. Forsi mhux daqshekk fil-politika, ma anka in ġenerali qed naħdmu fl-impjien jkun hemm xi issue bdew ma naqblux u niddiskutu. Minn dak is-sens kultant ikun naqa' mercury, jisu taqbiżlu f'dak id-diskors. U ġieli di timmanifesta anke fuq it-television jew f'xi dibattitu. Imma qed infittex, qed nipprova nsib xi ħaġa. Fix-xara fl-aġir. Mela, ovvjament intom bħala partit żgħir. Ma għandkomx fondi, fodri ħafna nies inti bħalek nimmaġina volontarjat qed taħdmu. Temmen li nies bħalkom dawk li bil-Malti kważi taħdmu b'xejn, anzi tiddedikaw il-ħin u forsi toħorġu l-flus mill-but. Għandna bżonn iktar nies hekk fil-politika u mhux nies li akkwistaw biss personali. Hemm proposta li ilha ddur u naħseb li idea tajba li l-partiti jkunu finanzjati mill-gvern. Skont kemm inti tkun kellek voti fl-aħħar elezzjoni, u mbagħad il-gvern itik, eżempju, ħanejn nitfa' numru 3 euro għal kull vot fis-sena. Biex inti tkun tista' tiffinanzja l-partit. Taħdem at least ikollok il-partit. Din għandha benefiċċji oħrajn li bħalissa tara l-partiti l-kbar minn fejn jġibu l-finanzjamenti tagħhom. Sewwa għandek id-donations tan-nies bħali u bħalek, imma ħafna minnhom huma ġejjin minn donaturi kbar, ammonti kbar ta' flus, li ovvjament mbagħad jaffettwaw. U għandhom ukoll hemm ċertu gaps fi s-sistema li jekk inti tagħmel maratona fuq it-television għand bżonn tiddikjara kemm ċirċivejt. Mentri bħala kandidat indipendenti kellna ddikjaraw sal-inqas donation li rċivejna. Ġifieri id-donations jgħinu u importanti ħafna u jekk nista' nappella biex in-nies jgħinuna b'dak il-mod kollox jgħin. Iżda nemmen li jekk ikun hemm il-finanzjament tal-partiti mill-istat, naħseb li tmur tajn ħafna d-demokrazija. Alright, semmejt id-demokrazija punt tajjeb biex naqbadlek daqsxejn fuq. Temmen li kieku kif qed proponu intom li l-gvern ovvjament ħallas il-partiti skont il-voti hija ħelti għad-demokrazija fis-sens. Aħna nafu jisu żewġ partiti kbar ilhom tul ta' snin ħafna issa. U let's face it, biex partit żgħir jitella siġġu fil-Parlament kif in is-sistema huwa kważi viċin l-impossibbli. Foldri taħseb li jekk ikollok jinnaf ftit ammont ta' flus biex almenu l-partiti jibdew nistgħu konna demokrazija aħjar. Bla dubju naqbel li jekk hemm il-flus li jgħinu l-partiti biex joperaw ħajjejnuhom. Minn fejn jiġu dawk il-flus importanti nkunu nafu. Għalhekk tajjeb li jkunu finanzjati mill-pajjiż stess. Ġifieri aħna biex nilħu n-nies m'għandniex stazzjonijiet tat-television bħal m'għandhom iż-żewġ partiti l-kbar. Fortunatament qed jistidnuna fuq programmi differenti, illum hawn nies bħalkom li qed tagħmlu xogħol tajjeb ħafna biex ittuna vuċi. Imma mbagħad għandna s-social media li llum il-ġurnata hija b'saħħitha ħafna. Ovvjament biex tilħaq in-nies fuq is-social media trid tħallas, trid tixtri reklami. Id-donazzjonijiet nużawhom għalhekk ukoll fost affarijiet oħra, u daw jgħinuna biex nilħu n-nies. Ġifieri din hija għodda li fl-antik ma kienx hemm, ġifieri anke f'elezzjonijiet meta marru tajjeb fl-antik fi-2004, eċetera, kien għadu social media kien għadu lura ħafna. Ġifieri id-dinamika nbidlet ħafna u dik ittina ċans. Ġifieri hemm mezzi kif nilħu u jiena nemmen li jista' jirnexxielna nilħu l-għan tagħna. Fil-verità fl-elezzjoni għandna 13 elezzjoni żgħar, fejn jekk f'waħda minnhom iġġib 2500 votes first count, hemm ċans kbir li titla'. Għax imbagħad bl-inheritance. Ġifieri hija possibbli, il-partiti magħmulin min-nies, sewwa vera t-tnejn il-kbar li għandna jidhru jishom xi ħaġa. Mhux hekk li ma tistax tilħaq. Ħaġa, imma fil-verità nies hemm ġo fihom. Hemm naqa' background u history li tgħinhom, iżda nemmen li nistgħu naslu. Jekk biżżejjed nies jemmnu, fatti anke qabel ma bdejt l-avventura, ħafna nies qalu li isma' diffiċli hu għalfejn ħadd tagħmel għalfejn. Jien nemmen li ma ssirx għax ħadd ma jemmen li tista' ssir. Jekk biżżejjed nies jemmnu, mela mbagħad nistgħu naslu. Issa, hawn min jargumenta li
orka jentom bħala partitатkom ġodda, pero kritika li kienu kun hemm ħafna lej Professor Kassola kienet li jgħidulu inti tikkritika biss lill-Partit Laburista u lill-Nazzjonalisti qatt. Dan huwa minnu bħala partit intom ħad tikkritikaw iż-żewġ partiti jekk taħsbu li jkunu qed jagħmlu affarijiet ħiżjena jew ħaxxeqilbu lejn waħda. Ara, bħalissa fil-gvern hemm il-Partit Laburista, il-gvern għandu iktar abilta jagħmel deċiżjonijiet, l-oppożizzjoni ma tieħux deċiżjonijiet li jaffettwaw il-pajjiż, iktar ma tieħu deċiżjonijiet, iktar hemm ċans li tieħu deċiżjoni ħżiena li nistgħu nikkritikaw. Jiġifieri bħalissa ovvjament it-target huwa min qed imexxi l-pajjiż. Ma jfissirx li ma nikkritikawx dak li hu ħażin, kull mu ħażin nikkritikawh sewwa u kull mu tajjeb nfaħruh. Kien hemm diġà każi fejn aħna tkellimna kontra ħafna każi fejn qablu ż-żewġ partiti fuq affarijiet li jaffettwaw lill-poplu. Sewwa jekk kellniex ta' Xambri, Fort Xambri, Għawdex. Fortunatament ngħid jien. Kemm hemmhekk qbil. Manuel Island tad-DB tal-ITS fej il-kap tal-oppożizzjoni mar jaqta' żigarella. Jiġifieri fej l-affarijiet maħżina kritikajnihom u dejjem tkellimna fuqhom. Arnold naħseb wieħed mill-ftit nies li huma vera konsistenti. Sewwa ilu jġiret favur l-ambjent. Sa minn dejjem, at least għalija minn dejjem. Li ħanna żminana. Il-partit li kien fih li krea u ma' oħrajn kien kreat meta twilet jien fil-1989. Ġifieri ilu hemm jiġi għaddi ġlieda għalija minn dejjem. Issa, għaw ukoll numru ta' nies. U dal-aħħar smajni anke minn xi esponenti politiċi, speċjalment il-Partit Nazzjonalista. Fejn daw qed jgħidu li jekk ħajvvutaw lilkom jew partit iżgħar, in-nies se jpaxxu l-Partit Laburista u jibqa' l-Partit Laburista fil-gvern. Issa dan huwa minnu jew speċi gidba biex ovvjament il-voti jmorru lejn il-Partit Nazzjonalista f'dal każ. Ara, hemm ħafna każi ta' x'jista' jiġri fl-elezzjoni bil-riżultat elettorali sewwa. Jina għandna xi ta' qabbat nies li jifmu f'das suġġett u għamlu d-data u ħriġna mas-60 outcome li jista' jkun hemm fl-elezzjoni. Hemm każ minnhom li huwa dan nightmare scenario li qed jgħidu li b'xi mod jiġu siġġiet tal-imot u jiggverna xi ħadd li m'għandux l-iktar voti. Hemm każ huwa każ veru, imma mhuwiex il-punt ta' dil-kritika. Xi ħaġa li qal riċentament il-kap tal-oppożizzjoni kienet li wara li ra survey li kien hemm kien inkoraġġanti għalina. Il-kap tal-oppożizzjoni qal li m'għandhomx jesperimentaw bil-vot. Fatti ħriġ press release wara għax daw mhux qed jesperimentaw bil-vot. Daw mhux qed jafdawk. Sewwa, ġifieri hemm ħafna nies, hemm mal-100,000 persuna li ma vvotax, 30,000 li vvotaw it-tielet partit, qed nieħu mill-aħħar. U daw mhux qed jattirhom, ma qed jattirhom ebda wieħed mill-partiti l-kbar. Sewwa, xogħolna huwa li nikkonvinċu l dawk in-nies jivvutaw lilna. Għax aħna nemmnu li aħna nistgħu nirrappreżentawhom. Minn daw il-każi kollha li semmejt tal-electoral outcomes li hemm x'jista' jiġri, aħna qed nimraw lej każ li fl-opinjoni tagħna huwa l-aqwa outcome. Fej il-gvern jinbidel, iżda ikun hemm xi ħadd mill-partit Momentum jirrappreżenta lil dawk il-ħafna nies li ma jħossuhomx rappreżentati bħalissa. Hekk inkunu nistgħu nżommuhom in check. Sewa biex mhux nerġgħu nagħmlu nibdlu l-folja jgħaddi ammont ta' snin u niġu eżatt l-istess. Ir-rwol tagħna huwa li nżommuhom in check li fejn ma naqblux nivvutaw kontra qed nwedu l-istabilità. Kif qed inwedu l-istabilità. Hemm ftit każi li jistgħu jwaqqgħu il-gvern fejn jekk inti hemm monetary bills, so jekk hemm il-budget u ma taqbilx miegħu, hemmhekk jista' jaqa' l-gvern jekk ikun hemm membru tal-gvern li ma jaqbilx miegħu. Aħna f'dawk il-każi qed inwedu li ħanivvutaw favur il-budget, favur għax din hija biex toffru stabilità biex ikun hemm il-biża li bħall-Italja ħinkollu. Iżda mbagħad meta hemm issue li ma naqblux fuq u l-interess tal-pajjiż ċar li mhux qed jiġi rispettat, hemmhekk ħanivvutaw kontra.
Fodli biex forsi nfemmu sew l-injes. Ovvjament, hekk ħajkun hemm budget biex ma jaqax il-gvern u tkun ma' partit, eżempju coalition ma' partit. Ħadd ivvotaw favur, imma k'eżempju hemm il-kwestjoni bħalma kien hemm ta' Xambria. La dubju ħanivvotaw kontra għax l-interess tal-pajjiż hemmhekk mhuwiex li nagħtu dil-art lill-iżviluppaturi. Speċjalment meta dawn ma rrispettawx il-kuntratti li kellhom. Wieħed wara l-ieħor, ġifieri. Issa intom ukoll lesti taħdmu bħala partit ma' kulħadd hekk ikolkom siġġu foldri għall-interess tal-pajjiż dejjem. Jew bil-forsi eżempju jrid ikun partit partikolari biex taħdmu miegħu. Is-sitwazzjoni kif inhi bħalissa ma naħsibx li hija tagħmel sens li naħdmu realistikament l-unika partit li jista' jibdel il-gvern huwa l-Partit Nazzjonalista. Sewwa. Ġifieri minn dak il-għad le mhux se ninaqdu mal-Partit Laburista. Kif inhu llum, ovvjament ukoll hemm tibdil. U bl-istess mod, jekk il-Partit Nazzjonalista jispiċċa kif inhu il-Partit Laburista llum, ovvjament postna mhux miegħu. Ġifieri fej il-korruzzjoni, fej ir-reba tirbaħ, hemmhekk mhux postna. Issa, tul is-snin kif il-partiti u l-kandidati jintaqgħu man-nies jinbidel ukoll. Malta però għalkemm kif semmejt tajjeb ħafna inti is-social media għenet ħafna u qed ikun hawn podcasts online fejn in-nies qed isegwu hemmhekk, però xorta fadal dak l-element speċjalment forsi dawk anzjani li għadhom jistennew li intom ukoll toqgħodu tmorru tħabbtu l-bibien u daw l-affarijiet hekk. Intom daħa tagħmluh u forsi nżidlek oħra magħha. Għax inti sewwa qed fuq il-podcast u qed tkunu mistednin, però niddubita għax-xandir nazzjonali hemm problema u anke l-professor Kassola ħafna drabi ma kienx ikun mistieden imkien. Dik tarawha problema. Problema biex nilħu, dejjem hemm problema, aħna importanti li nilħu n-nies fej huma l-iktar komdi li nilħuhom. Sewwa. Ġifieri diġà bdejna norganizzaw dawn li ngħidulhom il-Vision Circles, għamilna 4 sissa, u f'daw il-Vision Circles ġew nies ta' kull età, kemm anzjani, kemm 17-year-olds, naħseb anke 16 kien hemm. Ġifieri dawn huma okkażjoni fejn niltaqgħu, nitkellmu face to face, u jkun hemm diskussjonijiet bis-sens ħafna. Mijiet ġew, ġifieri f'kull wieħed ikollna mal-100 persuna, naqsmuhom f'10 imwejjed, u nitkellmu dwar suġġett. Kellna l-ewwel wieħed dwar trasparenza u demokrazija, it-tieni wieħed dwar l-ekonomija, dwar l-ippjanar u dwar l-edukazzjoni. So daw huma tliet l-4 Vision Circles li kellna. U daw huma opportunità biex niltaqgħu face to face. Ma neskludix li l-qudiem jekk hemm bżonn immorru għand in-nies id-djar tagħhom, eċċetera, imma tajjeb li nżid li mhux kulħadd għandu l-istess mod kif jippreferi tikkomunika miegħu. Nafu li hemm ħafna nies li mhux jivvutaw u nafu li ħafna nies li mhux jivvutaw huma nies żgħar, nies żgħażagħ. Li daw huma diżillużi mill-politika Maltija u ma jħossuhomx rappreżentati. Ħafna minn dawn in-nies qegħdin online. Sewwa u jaf jippreferu jiena nieħu l-background tiegħi wkoll jiena trabbejt fuq il-PC. Sewwa. Mhux hekk. Ġifieri għattajt ħafna ħin fuq il-PC. Jiena quite geek u nerd, whatever. U hemm ħafna żgħażagħ li ma jixtiequx li jiġi xi ħadd iħabbtilhom il-bieb. Sewwa. U jippreferu li inti tkellimhom fejn qegħdin huma, jekk hux qegħdin fuq Instagram, jekk hux qegħdin fuq Facebook, jekk hux tagħmel video wkoll magħhom. Ġifieri kull mezz li hemm għad-disponibilità tagħna ħanużawh għal għalih. Anke fuq WhatsApp għandna WhatsApp community ta' Momentum, hemm il-links fuq il-website tagħna għaliha fejn tista' tidħol u ssegwi x'qed jiġri. Ġifieri hemm ħafna modi ta' komunikazzjoni u ħanużawhom kif jużhom kulħadd, kif jużawhom il-business, kif jużhom għandna nilħu n-nies b'mod li huwa l-iktar konvenjenti għalihom fejn huma jixtiequ li jiġu. Issa neqelbu daqsxejn għal punti li temnu intom bħala partit, nimmaġina wieħed minnhom intom li temnu fl-ugwaljanza. Issa però lesti li ħabba l-ugwaljanza eżempju tikkompromettu mbagħad il-kwalità. Xi ħaġa fis-sens jien naf biex tgħid jien naf eżempju irrid bil-fors mara għal dal-ġob, hekk mara ma titfaċċax li tkun kwalifikata. Mhux hekk. So il-kwalifiċi importanti għal xogħlijiet differenti u ma naħsibx li hawn ħafna nies li qed jgħidu isma' għandek
tinsa dawk. Kienaw ndikun xi ministru li qal li l-kwalifiċi mhux importanti. Il-kwalità tonqos mhux minħabba l-ugwaljanza, iżda minħabba ir-reba ta' xi wħud. Aħna kontra kull forma ta' diskriminazzjoni. So dak li nfissru bl-ugwaljanza. Diskriminazzjoni tista' tkun ta' razza, ta' kulur, ta' oriġinu, ta' pajjiż tal-oriġinu, fehmiet politiċi jew twemmin, sewa, għandna nies twemmin differenti, sess, orjentazzjoni sesswali, identità tal-ġeneru, żidna tnejda u daw li semmejt s'issa huma naħseb jalla x'qegħdin fil-Kostituzzjoni. Aħna żidna età u abiltajiet diversi. Għaw ħafna diskriminazzjoni fuq età, sewa, jekkux minnu anzjan, u abiltajiet differenti, sewa, diversi. Ġifieri dik x'nifhmu aħna għalfej aħna kontra, għalfej favur l-ugwaljanza, kontra d-diskriminazzjoni. Jiena nħoss li, eżempju, jekk nieħdu tal-ġeneru fil-Parlament, aħna naqblu magħha iżda għandha tkun fair. Kif ġiet implementata? Assolutament. Għaż-żewġ partiti. Ġifieri kien hemm min. Kien hemm Sandra tal-AD li ġabet iktar voti minn nisa li ġew eletti mingħajr ma ġabu l-vot. Ġifieri naħseb jekk timplementa xi ħaġa bħal dik, l-intenzjoni forsi oriġinarjament tajba, l-intenzjoni din partikolari ma nafx kemm, imma għandek tagħmilha fair. Għax jekk inti ħad tiġbed imbagħad tuża biex tapprofitta minn nisa biex ikollok iktar nies fil-Parlament tal-partit tiegħek, hemmhekk żgur li mhux qed tmur favur l-ugwaljanza. Mela, waħda mill-ikbar problemi li għandu l-pajjiż bla dubju huwa fejn jidħol l-ambjent. Il-professur Kassola żgur naħseb tista' tgħidlu simbolu nazzjonali fejn jidħol l-ambjent. X'inhu huma l-policies tagħkom bħala partit? U intom kontra kull tip ta' żvilupp? Kontra kull tip ta' żvilupp żgur li le. Sewa, żvilupp importanti, rridu nagħmlu progress, rridu nkomplu niżviluppaw il-pajjiż tagħna, niżviluppaw ma jfissirx li nibnu biss. Aħna rridu żvilupp sostenibbli li jsebbaħ lil Malta. Minar ma jaqret l-ambjent naturali u kulturali. Għanna setta policies li teknikament illum l-ewwel darba li qed nitkellmu fuqhom għax għadna ma ppubblikajnihomx. Ġifieri aħna kif naħdmu semmejt il-Vision Circles. F'daw il-Vision Circles qed niġbru ħafna idejat qed jiġu minn nies ta' kull background, ekonomisti, periti, minn kollox. U jtuna l-idejat tagħhom u dawk qed nużawhom biex nibnu l-policies. Ġifieri bħala proċess qed għadna fil-proċess li qed nibnuhom. Imma qegħdin fi stat avvanzat fuq l-environmental policies u nista' nsemmi għandi erba' mniżlina u partikolarment. So ħanamlu investiment kbir fl-ambjent li jinkludi restorazzjoni tal-widien u l-biodiversità. Nipproteġu l-widien tagħna u nirrestawrawhom ukoll, għaw minnhom għandhom bżonn ċertu manutenzjoni wkoll. Għandna proġett li nagħmlu l-lokalitajiet tagħna sbieħ. X'nifhmu biha? Kien hemm xi lokalitajiet li kienu jagħmluha fil-passat fejn kienu jagħmlu jisu kompetizzjoni ta' liemi li sbaħ triq. U n-nies li jgħixu f'dik it-triq jagħmlu ċertu effort biex isebħu it-triq tagħhom. Aħna din nixtiequ noħduha fuq livell lokali fejn aħna ngħidu li mija li sbaħ lokalità ta' Malta jkun hemm forma ta' kompetizzjoni wkoll li jivvutaw it-turisti, jivvutaw ir-residenti, nies li jmur fil-lokalitajiet biex aħna nippromovu it-tisbieħ tal-lokalità tagħna. Issa biex di tkun tista' tagħmilha għandek bżonn ċertu riżorsi wkoll fil-livell lokali. Waħda mill-affarijiet li kont qed nitkellem riċentement ma' sindku ta' ċertu raħal huwa li bħalissa is-sindku mhuwiex full time. Ġifieri inti għandek daw li qed jippruvaw jisebħu l-lokalitajiet tagħhom, in-nies li qed jippruvaw jaħdmu fil-lokalitajiet tagħhom ma jistgħux jiddedikaw biżżejjed ħin għalli hemm bżonn ta' xogħol għax hemm ħafna xogħol. U hemm ħafna xogħol xi jsir fil-lokalitajiet. Hemm ċertu lokalitajiet li jaħdmu b'xi erba' minn nies full-timers u s-sindku mhux wieħed minnhom. Ġifieri hemm bżonn iktar investiment fil-lokalitajiet tagħna biex daw in-nies li vera jħobbu l-lokalità tagħhom ikunu jistgħu isebħu l-ambjent tagħna. Ġifieri l-ambjent tagħna aħna qed nagħmlu mhux biss fis-sens tal-ambjent in-natura u l-widien eċċetera li huma importanti immens, iżda wkoll
l-ambjent li ngħixu fih, sewa il-lokalitajiet tagħna. Issa hemm problemi li qed ikun hawn ukoll fil-pajjiż huma ħafna problemi mentali, jiġu ħafna mill-istress, traffiku, ambjent ovvjament ħażin. Il-gvern kien wieħed li ħajkun hawn mental hospital u da donnu ntefa' fuq l-iskaffa. Intom bħala partit, x'qed toffru biex in-nies ikunu iktar healthy anka voltiri mentalment? Għax huwa importanti li mhux naħdmu biss, imma jkollna l-free space u l-free time tagħna. Għax tgħin bla dubju il-mental health tal-persuni. Eżatt. Mela li semmejt ftit ilu, l-sbuħija ta' Malta hija waħda mill-fatturi għalfej is-saħħa mentali tiddeteriora. Jekk inti toħroġ u l-massib exhaust, konkrit, inkollu għaddejjin bil-jackhammer waqt li qed tipprova torqod id-dar. Daw l-affarijiet jaffettwaw ħafna l-istat mentali tiegħek. Ovvjament ukoll semmejt xi proġetti li qed isiru li jistoljaw, jidumu, eċċetera. Hemm fil-kor tagħha il-problema mill-governanza. Jekk m'għandekx governanza tajba, sewa il-proġetti u l-flus mhux se jiġu investiti fejn l-iktar li jistgħu jagħmlu ġid. Kellna eżempji ċari fis-saħħa fejn il-flus tal-poplu miljuni kbar inħarqu sparixxew li kieku investejnihom bil-għaqal daw il-flus kieku llum qed ingawdu r-riżultat tagħhom. Ġri il-governanza at the root of all problems. L-isbuħija tal-pajjiż xi ħaġa li jiena li ġej minn background ta' teknoloġija, ġej minn użu anke waqt li meta kont żgħir użajt ħafna t-teknoloġija, nemmen li fejn jidħol mental health hemm hawn problema wkoll li hija ta' ansjetà li hija kkawżata wkoll mill-addiction għall-teknoloġija. Jiena nħobb it-teknoloġija, nħobbha ħafna u nemmen nistgħu nużawha għal ġid, imma tajjeb inħarsu li dawn l-areas fej iż-żgħażagħ tagħna, it-tfal tagħna, teens, anke qabel ġifieri, flok qed jużaw il-ħin jilagħbu għandek playtime u għandek phone time. Li ħafna studju l-attività fiżika ħafna studji li juru l-phone time qed jikkawża ħafna ansjetà. U x'qed tagħmel fuq il-phone, kif fuq social media, eċetera. Ġifieri hawnhekk naħseb hemm bżonna aktar edukazzjoni wkoll. Għandek bżonn tagħmel xirja għall-affarijiet ta' kuljum. Żurna fil-ħwienet tagħna. 2 fil-Mellieħa, Raba, 12 Birkirkara jew Sliema. Prodotti ta' kwalità bi prezzijiet tajbin. Sibna fuq Google Maps jew ċemplilna fuq 9907-7143 għal dak li għandek bżonn f'post wieħed. ħafna Brothers Wholesale and Confectionery. ġiri jkunu taħt id-dida. Intom bħala partit kif ħadd ippromovu l-istorja ta' pajjiżna, eżempju fejn tidħol arti u kultura wkoll. Yes. Ħanibda naqab l-arti u l-kultura. Da mill-policies tal-ekonomija tagħna. Bħalissa teżisti rata speċjali għall-artisti ta' taxxa li hija bis-7.5%. Hemm ċertu limits, eċċetera. Aħna qed nipproponu li l-ewwel 30,000 tal-artisti jkunu exempted mit-taxxa. Biex tippromovi iktar nies li jixtiequ l-arti jagħmlu għall-professjoni tagħhom, ittihom iktar opportunità biex din actually jagħmluha. Li semmejt fi sbuħija tal-lokalitajiet binat magħha għandna waħda mill-ideat tad-dokument li ħarġu mill-Vision Circles hija dik li għedu la placemaking. Li inti l-pjazzett tagħna u l-spazji pubbliċi tagħna tagħtihom lin-nies fil-komunità biex jistgħu jekk hux artisti jagħmlu x-xogħlijiet tagħhom available għall-pubbliku hemmhekk u inti se tinvolvi iktar il-komunità fi sbuħija tal-lokalitajiet. U ġifieri hemmhekk hemm ħafna arti involuta u kultura. Fejn jidħol anke l-kostruzzjoni. Qed naħdmu naqa' ma' esperti differenti, jeżistu metrics li inti tista' tikkrea dwar iż-sbuħija tal-bini. Fejn inti jkollok sistema li tista' actually tiskurja kemm fuq ċertu kriterji kemm huma sbieħ il-bini li qed jitla'. U once li jkollok dawk il-kriterji, kun tista' taħdem biex tinċentiva bini sabiħ. Sewa bini sabiħ kemm li jaqbel
mal-istorja tal-pajjiż, mal-post tal-pajjiż, u li jispira. Xi ħaġa oħra wkoll li toġobna li ssir, eżempju l-Furjan għandu jkun jagħmlu xi attivitajiet li jippromotjaw ġonna waħda nsejt x'isima attività. Imma fejn inti tagħti il-lokalitajiet tħeġġiġhom biex jagħmlu events kulturali li jiċċelebraw l-istorja tal-pajjiż, tar-raħal. Ġifieri hawnhekk hawn ħafna areas fejn nistgħu naħdmu biex ngħinu fil-kultura, imma dawn li qed insemmi inħoss li huma ħajjejnu ħafna, speċjalment di tal-artisti u tal-żbuħija tal-lokalitajiet u tal-żbuħija tal-kostruzzjoni. Mela, dal-aħħar ukoll reċentament għam dibattitu kbir fej il-gvern b'mod maġġel qed jipprova jibdel kif isiru l-inkjesti maġisterjali. Intom nimmaġina ma taqblux bħala partit, ovvjament, u forsi tispjega fuq għaliex u mbagħad inkomplilek fuq wkoll. U forsi għalfejn ma taqblux ma dak li qed jipproponi l-gvern. Mela, l-inkjesti maġisterjali huma għodda demokratika li l-ċittadin ittieħ rikors biex meta qed jara xi ħaġa li mhix taħdem, xi ħaġa li qed issir ħażin li jista' jitlob inkjesta. Biex maġistrat jiddeċidi li jiftaħ l-inkjesta jrid iħoss li hemm biżżejjed provi. Biżżejjed motiv, biżżejjed provi biex u jgħid isma' hawnhekk ġifieri xorta għandu discretion li jgħid iva jew le, u bħalissa dik issir. Imma qed naraw kif nagħmlu biex inneħħuh da dritt li fl-opinjoni tiegħi hija xi ħaġa gravi. Infatti għamilna petizzjoni, għadha għaddejja dil-petizzjoni, min imur fil-website tagħna jista' jsib fil-homepage hemm l-ewwel ħaġa kif tidħol hemm tista' tikklikja biex tiffirma dil-petizzjoni, petizzjoni parlamentari li s'issa ġabret mal kważi 5,000 firma. 4,700 naħseb x'imkien hemm qegħdin. Ħafna nies qed jiffirmawha, inaqqadna fil-protesta wkoll kontra din l-emenda. Ġifieri jiena naħseb hija mossa kera ħafna, speċjalment meta kellek daqshekk każi ta' korruzzjoni. Ġifieri qed isemmu għax kien hemm każi fejn xi ħadd abbuża mill-inkjesti maġisterjali, ma l-ammont ta' drabi li ħareġ li hemm affarijiet żiena, ġifieri inti tieħu dik il-pass bħalissa biex tnaqqas dan id-dritt. Tista' tagħmel eżempju multi għal min jabbuża. Mhux hemm affarijiet imma u f'dan li proponew hemm ftit affarijiet tajbin. Imma di dejjem hekk jagħmlu jdaħlu f'żewġ affarijiet tajbin biex tgħaddi. Ġifieri il-governanza importanti ħafna, kellna vision circle dwar dan suġġett, ħarġu ħafna ideat, fosthom ideat li mhumiex ġodda wkoll, ir-reġistru ta' trasparenza, kulħadd ilu jitkellem fuq imma qatt ma sar. Nemnu li għandna naqsu l-poteri tal-Prim Ministru, hemm wis poter ċentralizzat, tal-party financing, semmejni għal-finanzjament tal-partiti, u nagħtu iktar risorsi, mhux inqas, il-commissioners u l-ombudsman. L-uffiċċju tal-ombudsman u commissioner li jagħmlu xogħol siwi ħafna li daw jitkellmu u jgħidu meta xi ħaġa hija ħażin, kif rajna ħafna każi li anke fetaħhom Arnold, fejn kien hemm nies li rreżenjaw mill-post tagħhom għax kien evidenti li kien hemm ksur ta' etika. Ġifieri hemm ħafna affarijiet nistgħu nagħmlu fil-governanza, importanti nagħmluhom u ma nistgħux m'hemmx kompromiss fuq din. Din hija xi ħaġa fundamentali li taffettwa kollox. Jekk din ma nagħmlu istew, nistgħu mhux ngħidu għax investejna daqshekk flus hawn, stajna investejna d-doppju. Għax ma kienx ikollna dal-infieq. Issa intom bħala partit, anke jekk tiġu eletti folderi fil-Parlament, temnu li minnu fil-Parlament għandu jippubblika l-assi li jkollu u l-flus u dal-affarijiet, u forsi anke fuq il-liġi li hawn min iddiskutiha però donnu qatt ma jsir xejn tal-unexplained wealth. Għadha ma jistax ikollok biżibilju proprjetajiet u taqla 20,000 paga jew 40,000. Kien ma tantx hemm xi diskuti bla dubju li speċjalment bħalissa hemm ir-regola in place li suppost tagħmilha għaddiet iktar minn sena u għadhom ma sarux u issa qed niddiskutu x'inxtiequ nneħħuha. It's unacceptable fl-opinjoni tiegħi. Jiena nestendija għall-spouses tal-membri parlamentari għax il-wealth tagħhom ukoll tittifhem minn fejn ġej.
U naqbel ukoll ma tal-explained wealth, nikkonsidra wkoll li dit tip ta' policy tiġi estiża għal bordijiet importanti. Sewwa, meta inti għandek xi ħadd li qed jieħu deċiżjonijiet tal-ippjanar jew Mhux hekk fejn miljuni ta' flus involti. Importanti naħseb li tkun taf minn fejn ġej il-wealth ta' dawk l-individwi li qegħdin f'daw jekkux fil-Parlament jew fil-bordijiet. Issa hemm intom bħala partit temnu li hawn biżżejjed demokrazija bħalissa jew hawn xi forma ta' teddida fimni jiena li ċensura hija teddida wkoll personali. X'temnu intom bħala partit? Assolutament. Le d-demokrazija mhix qiegħda fi-stat tajjeb. Demokrazija mhix biss, so forsi hemm barra jaf jew id-definition tad-demokrazija faw min jgħid għax nista' nivvota. Imma d-demokrazija tmur lil hinn mill-vot. Demokrazija hija dak kollu li inti għandek madwar fil-bqija fl-operat tal-pajjiż fejn inti tagħmilha faċli dak li jkun jitkellem, dak li jkun juża l-għodda li hemm available biex meta xi ħaġa ma tkunx qed issir sew tiġi investigata, ġifieri tal-inkjesti maġisterjali hija case in point attwali fej demokrazija qed nedduha. Sistema elettorali wkoll bħalissa kulħadd jgħid għax diġà bdew imexxu id-distretti. U di qed igegru dwarha il-Partit Nazzjonalista, imma dis-sistema użaw huma wkoll, ġifieri. Mhux hekk jisoskont minn ikun fil-gvern. Ħażin. U kulħadd jagħmilha, mhuwiex sew, ġifieri din mhijiex xi ħaġa demokratika li inti tmexxi d-distretti biex titla' hija xi ħaġa vera ħażina u għal-lejbra kulħadd jħoss li normali li ssir. Sistema elettorali u għandna bżonn li jkollna demokrazija vera, demokrazija ġusta. Issa l-edukazzjoni naħseb kulħadd jaqbel li hija l-futur tal-pajjiż għax ovvjament xi joħroġ mill-iskejjel daw ħajmexxu l-pajjiż fis-snin li ġejjin. Però għalmenu jien rajt ħanejtek u naħseb anke l-feeling hemm barra li ġieli biex nagħtu l-pudini li jkunu saru fis-sistema edukattiva jew imbaxxu l-standards biex ta' parsi jkun għaddew iktar tfal, jew għar minn hekk ikun hemm xi kwestjonijiet bħalma kien hemm l-emkas daqqas biex jikkorreġulhom il-dik u ġast jgħadduhom tipo biex ma jaqgħodx għala paroli, intom kieku jkollkom il-poter. Kif tistgħu tibdlu s-sistema edukattiva biex ikun ovvjament ċittadini aħjar għada u kif tinvestu fiż-żgħażagħ? Sewa. Naħseb l-importanti immens li l-professjoni tal-għalliem, l-edukatur, tiġi stmata iktar. Daw in-nies għandna bżonnhom li jgħalmu l-ġenerazzjoni li jmiss. L-edukazzjoni hija xi ħaġa importanti ħafna u ma nistgħux nittraskurawha. Din ħareġ ukoll mill-Vision Circle li għamilna dwar l-edukazzjoni, concern li qamet ħanmur naqaf il-mistoqsija ta' qabel anyway, xi ħaġa mhux demokratika. F'Settembru kien hemm ċirkulari li tajt li l-għalliema, l-edukaturi jriġibu permess biex jitkellmu. Nisaqsiet il-Ministru dwar għalli għax diġà kienet hemm, ma rġajtu ħriġtuha ċirkulari. U fil-Vision Circle tal-edukazzjoni ta' kien hemm ħafna għalliema li qalu sma' jiena nibża nitkellem. L-iktar nies li huma well placed biex jgħidulna x'hemm ħażin fl-edukazzjoni ma jistgħux jitkellmu fuq l-edukazzjoni. Hemm literally miktub li trid taqbel mal-pożizzjoni tal-Ministeru biex titkellem. Apparti ġib il-permess. Di xi ħaġa antidemokratika sew. Għandna bżonn nixbdu l-aqwa mħuħ fil-pajjiż sewwa. Anke fl-edukazzjoni, ġifieri hemm metodi differenti ta' kif inti tgħallem. Kien hemm xi attentati biex inneħħew xi eżamijiet, eżempju, tal-midterm, imma mbagħad hemm il-continual assessment li kif ġie implementat mhuwiex ideali qed jikkawża ħafna ansjetà u stress fl-istudenti. Ġifieri hemm ħafna affarijiet li jistgħu jsiru fl-edukazzjoni. Fit-tim għandna edukaturi b'ħafna esperjenza, hemm Natasha Awkati, eżempju qegħdin fil-kumitat li għandhom snin twal ta' esperjenza u hemm bżonn li nitkellmu iktar ma' l-edukaturi biex nifhmu
x'mhux jaħdem, mhux qed jaħdem, biex nirranġaw is-sitwazzjoni. Il-PISA scores huma inkwetanti ħafna. Di ħaġa ddiskutejna fil-Vision Circles fej juru li suġġetti bażiċi, il-matematika, l-Ingliż, il-core subjects fej qed immorru lura ħafna. Ġi hawnhekk hemm bżonn ħafna xogħol. Issa, fatt ieħor inkwetanti hu li tista' tgħid survey wara l-ieħor. Iż-żgħażagħ il-maġġoranza jridu jitilqu minn Malta. Inti dan jinkwetakom u jekk jinkwetakom x'tistgħu forsi toffru biex it-talent fl-aħħar mill-aħħar taż-żgħażagħ li hawn ma jispiċċax barra l-pajjiż. Inkwetani ħafna, nismaħħa ħafna, naħseb l-istatistika turi wkoll li ħafna jgħidu li jridu jitilqu, imma kemm jitilqu ħafna inqas. Hija xi ħaġa tajba. Imma dik tfisser ukoll li daqgħet jibqgħu mdejqin. Ġifieri semmejna l-well-being qabel, semmejna l-mental health, jekk inti m'intix kuntent, ħataffet. Ħajkollok problem il-qudiem. Issa, jekk int m'għandekx meritokrazija, sewwa, jekk in-nies qed jieħdu l-jobs tajbin mhumiex in-nies li huma kwalifikati, għandek tista' f'ħafna areas ġifieri issir ħafna fej xi ħadd li kien jirrappreżenta l-partit fuq billboard jispiċċa fir-rwolijiet importanti. Ġifieri il-governanza u l-meritokrazija importanti, mhux ħanerġa' mmur fuq dik imma. Għandna l-istjajt għandi xi sitt policies li jaffettwaw dal-issue. Waħda minnhom hija li inġibu lura it-talent li telaq. Teżisti skema diġà madwar din li dawk li jiġu lura għandhom taxxa ta' 15% jekk ilhom 10 snin barra u jiġu lura Malta għandhom taxxa ta' 15% għall-ewwel 5 snin. Dik għandna bżonn nibnu fuqha. Jien tal-opinjoni li innaqsu l-ammont ta' snin li mhux ilhom 10 snin barra milhom 5 snin barra jekk jiġu lura. Għandna bżonn inġibu lura wkoll dawk li għandhom ta' ċertu livell ta' edukazzjoni, level 7, level 8, masters u PhDs, għax daw huma mħuħ importanti ħafna u għandna bżonn nattirawhom. Nistgħu wkoll nagħmlu li malli tigradwa għandek l-ewwel 5 snin jekk tibqa' hekk għandek taxxa favorevoli. Għax inkella jisna kważi qed inħajrhom jitilqu biex imbagħad jerġgħu jiġu. Ġifieri hemmhekk hemm ħafna x'nistgħu nagħmlu biex to bring talent home. L-innovazzjoni u r-riċerka, jekk inti mawx, jekk l-industrija tagħna, jekk f'Malta qed nifukaw biss fuq ċertu industriji, mela mawx xogħlijiet interessanti u żgħażagħ jridu xogħol interessanti, raħ jmorru barra fejn għandhom ix-xogħol interessanti jew jaħdmu remote, whatever. Ġo aħna bżonn ninċentivaw l-innovazzjoni. Għamilna setta kriterji li jikkwalifikaw bħala Research, Development and Innovation, riċerka, żviluppu l-innovazzjoni, fej jekk kumpanija tilħaq daw il-kriterji, ngħidu għandha 10% mill-annual revenue tagħhom imur lura fl-innovazzjoni, mela jekk inti tikkwalifika, mela inti għandek ma tħallas taxxa. So għandek 0% tax for companies meeting the 10% annual turnover reinvestment. U di servi għal 5 snin, eżempju. So, jekk inti kull sena tinvesti 10% tal-revenue tiegħek lura fl-innovazzjoni, kull sena mela għandek 5 snin li tista' tibbenefika minn din rata speċjali. Mbagħad wara nistgħu ngħidu sma għal 5 snin ta' wara il-revenue li ġġib mill-intellectual property, mux ħanidħol fi spiegazzjoni. Eżatt. Imma jekk inti qed tikkrea dal-value, mela inti mbagħad ħad tibbenefika wkoll minn capping ta' taxxa ta' xi 10%, eżempju. Ħaġa li nħoss li importanti wkoll. Il-partiti mhux sieħdu pjaċir bija naħseb li. Ma anyway, li dawk il-kumpaniji li huma tax compliant fil-ħin, mela dawk tibtihom rata aħjar, sewwa. Għax hawn ħafna li jdumu ħafna ma jħallsu t-taxxi tagħhom, sewwa. Imma min huwa tax compliant, mbagħad m'għandux benefiċċji tal-li u dej tista' taffettwa wkoll it-tenders, il-procurement.
Meta jien niġi biex nażel min ħanati t-tender kieku dawk il-kumpaniji li huma tax compliant li għandhom kollox f'postu, mela dawk ittihom ċertu iktar vantaġġ, ittihom iktar punti. Ġifieri hemm ħafna x'nistgħu nagħmlu hawn. Oħra l-qalbna ħafna hija decent living wage. Aħna bħalissa għandna l-minimum wage li hija baxxa. Kien hawn vari istituzzjonijiet li ħarġu NGOs, eccetera, li ħarġu x'għandha tkun id-decent living wage, kemm għandek bżonn biex inti tkun tista' tgħix ħajja deċenti, jkollok biex tikri jew forsi tixtri post. Ġifieri hemmhekk aħna naħdmu fuq dik. Hemm xi numri li diġà dar, pereżempju 320 fil-ġimgħa, mentri xi 100 euro iktar minn kemm qiegħda bħalissa. U di tagħmel ċertu pressure biex anke jolew ċertu pagi, ġifieri. U l-aħħar waħda nixtieq insemmi, sorry nsemmi ħafna. Le, anzi, pjaċi. Hawn ħafna proprjetajiet li huma vojta. Sewwa. U aħna mhux qed nitkellmu għal proprjetà, forsi inti jkollok proprjetà waħda li hija summer residence li tmur għaliha. So qed nitkellmu fuq il-second vacant property onwards. Biex di tkun possibbli għandna bżonn property register li qiegħda wkoll fil-proposti li fil-verità qed jippruvaw jagħmluha, imma l-pjan biex jagħmluha qiegħed fuq xi 10 snin. Għandna bżonn nagħmlu iktar fast dal-property register. Jekk ikollna dak nistgħu b'mod iktar faċli nkunu nafu min għandu ħafna proprjetajiet li mhux qed jintużaw vojta. U fuq dawk il-proprjetajiet, is-second property onwards li huma residential, nemmnu li għandu jkun hemm taxxa fuqhom. U anka per eżempju, il-meter ikun jiswi iktar fuqhom daw biex inti tinċentiva lil daw at least jinkera. Li jinkera u jkollhom iż-żgħażagħ ikollhom x'fejn jikru. U iktar ma tolli s-supply ovvjament huma jaffettwa l-prezz. Issa intom bħala partit Momentum, intom kontra l-kaċċa u fejn jidħlu drittijiet tal-annimali oħra in ġenerali, fiex temnu? Mela, aħna nemnu li l-annimali huma sentient, huma sentienti, li jħossu u jweġġaw u li jiġu trattati b'rispett u dinjità. Aħna partikolarment kontra l-kaċċa fir-rebbija. Iva, Arnold dejjem kien kellu dik l-istans u aħna għandna dik l-istans ukoll. Ovvjament f'dak iż-żmien kruċjali hija taħsara kbira, tħarbat il-breeding patterns tal-ispeċi, naqqas popolazzjoni futuri u għandek iktar riskju ta' frieħ li ma jkollhomx ġenituri. Ġifieri aħna żgur kontra il-kaċċa fir-rebbija. Il-kaċċa in ġenerali jiena ma naqbilx magħha, qed nitkellem għalija. Imma ma naħsibx li tista' twaqqafha, fis-sens li twaqqafha ħesrem. Jiena nemmen li għandu jkun hemm pjan biex ma joħorġux liċenzji ġodda. Ġifieri min għandu d-delizzju llum jibqa' jgawdi, imma bil-mod tiġi phased out. Okay. Issa, interessanti wkoll rajt li intom bħala partit se tkunu tagħtu free vote lill membri tagħkom fejn jidħlu issues ta' kuxjenza. Xi tridu tfissru b'da? Mela, hemm ċertu issues li huma inħoss personali ħafna li inti tiddeċiedi jekk taqbilx jew le, kulħadd għandu l-perspettiva tiegħu u hija xi ħaġa personali ħafna. Ħanti pereżempju l-iktar famuż li huwa tal-abort, imma kien hemm eżempju oħrajn bħal l-inkjesta pubblika ta' John Paul Sofia fiha l-library kollha kemm huma qablu li ma ssirx. Dak kien każ ċar fejn il-mexxej qalilhom għamlu hekk u kollha għamlu hekk għax qalilhom il-mexxej. Aħna fuq dawk l-affarijiet nemnu li kull membru tagħna għandu jivvota skont il-kuxjenza tiegħu. Issa, meta tiġi għall-issues li huma semmejt ta' John Paul Sofia dik ma kienx issue li n-nies kienu aware tagħha qabel. Bħalma hija kwistjoni tal-abort, aħna nemnu li l-kandidati tagħna għandhom jagħmluha ċara qabel huma x'jemnu. Sewa biex min qed jivvotalhom jaf għal xi qed jivvota. Personalment jiena ma naħoss li dawn huma l-issues li nifhem li hawn min dawn l-issues huma l-iktar issues importanti għalih u għandu kull dritt jaħseb hekk u għandu kull dritt jivvota fuq hekk. Jiena nemmen li l-partiti l-kbar da l-issue jitfgħulna
biex joħolqu l-firda. Issues ferm, fl-opinjoni tiegħi, ferm iktar ovvi. So l-kwistjoni tal-abort għaw min jħoss mod spirituali, għaw min jħoss definition ta' fejt tibda l-ħajja hija vaga jew differenti, kulħadd għandu l-opinjoni tiegħu, imma fuq l-affarijiet ta' governanza naħseb kważi kollha naqblu. Sewwa, ġifieri hija għodda tajba għal-partiti li meta jaraw li in-nies forsi qed iqumu u ħajjagħmlu xi ħaġa dwar il-governanza jitfgħu dawn l-issues u jqajmu dawn l-issues biex niġu distratti bihom. Imma fair enough min iħoss li dan l-issue huwa importanti għalih il-kandidati tagħna ħajkunu ċari dwarhom, imma aħna ħantuhom free vote. Okay. Issa bħala partit hemm ovvjament temnox tkellimna ftit qabel fil-freedom of speech, però hawn min jargumenta nies u jiena naqbel magħhom li sirna wis politically correct u ħafna issues qed jiġu jibżaw jew jiddiskutuhom mejn l-ħaġa u mela l-oħra fejn jaqgħat tal-lajn tagħkom. Mela, jiena political correctness toġobni, imma fil-veru sens tagħha li jgħataw, ma jitkellimx ħażin li ngħid l-affarijiet sew, jien fl-opinjoni tiegħi hemm ċertu etikett political correctness li hija importanti, li inti toqgħod attent x'tajt u kif tajt dawn l-affarijiet hija xi ħaġa tajba. Issa, li niċċensuraw naturalment hija ħażin, jiena naħseb li kulħadd għandu dritt jitkellem. Hemm kavjat hemm sitwazzjoni fejn inti qed toffendi u tinsulta li tittoqgħod attent f'daw is-sitwazzjonijiet. Jiena naħseb li importanti li meta jekk hux il-public broadcasting jiġib xi ħadd jitkellem li on the other side il-ġurnalist li jkollu qudiemu huwa xi ħadd li jiċċellenġa, xi ħadd li jekk inti tajt ċuċata f'mod estrem, ħanejtek, mela il-ġurnalist jgħat hemm biex jiċċellenġjak. Mhux inħallik tajt u jisu xejn mhu xejn. Hemm ċertu materji li huma. Diskussjoni fil-veru. Għandu jkun hemm diskussjoni, għandu jkun hemm challenge. U jiena favur id-dibattitu, favur li l-freedom of speech, ovvjament. Imma nemmen li hemm ideat li huma ħanejt il-kelma redikoli li jekk ma naqbilx miegħek jien għandi dritt ngħidlek li mhux hekk, ma taqbilx. Issa, rigward l-imbierek mudell ekonomiku li kellna daw l-aħħar snin, li ovvjament daħħal il-Partit Laburista li vera bħala pajjiż aħna l-GDP l-iktar li kiber fl-EU. Però da għax ġibna eluf u eluf ta' nies meta tara il-persentaġġ fej pajjiżi oħra u enormi. Enti taqbel ma dal-mudell ekonomiku li biex nibqgħu ngħidu l-GDP qed jikber nġibu 2024 44,000 permess ġodda ħarġu. Għazjat nejdu 10% kuħazi fiex inta l-popolazzjoni. Ara, jina li ġej mill-business, naf kemm hu diffiċli biex issib it-talent, sewa. Ġifieri anke jiena jaħdmu miegħi għandi nies minn pajjiżi differenti li ġibnihom Malta u ovvjament għandna pagi tajbin. Sewa skont x'in il-professjoni, imma importanti li l-kwalità tkun fil-livell tal-individwu. Li inti ġib ħafna cheap labor, sewa, u daw trattom vera ħażin, hija tista' tgħid li qed tkabbar GDP imma qed toħloq iktar sara milli tagħmel ġid. Ġifieri ir-rikkezza trid ukoll tkun għandha konsiderazzjoni ta' social well-being. Waħda mill-economic policies tagħna oħra hija waħda mill-idejat li għandna hija li kumpaniji li jħadmu iktar minn 50% tal-workforce tagħhom barranin li jikkontribwixxu għall-infrastruttura tal-lokalità fejn qed iħadmuhom. Ġifieri jekk jiena qed inġib ħafna nies minn li qed jgħixu fil-lokalità, ġifieri għandi ċertu hemm iktar pressure fuq l-infrastruttura. Hemm aktar pressure fuq l-infrastruttura u inti għandek bżonn tgħin biex tajn dik l-infrastruttura. Li waħda mill-idejat li it will be fleshed out ma' aktar dettal. Rridu nkunu aktar kreattivi biex noħolqu ekonomija f'industri differenti. Ma nistax nifukaw fuq il-kostruzzjoni biss, ma nistax nifukaw fuq il-hospitality biss, importanti wkoll. Imma għandna bżonn iktar varjetà. Dik il-varjetà ħatejn biex nżommu
il-Maltin Il-talent li Malti. jitilqu l-barra li semmejna l-ewwel. Naħseb Issa, għandkom xi soluzzjoni li tista' forsi b'xi mod jew ieħor it-trasport pubbliku jitranġa fis-sens jtaw tal-linja, però daw kollu mimlijin. Ħafna nies igergru mhux isibu post fejn jitilgħu. U ovvjament hija problema x'hawn ma ssibx trasport pubbliku affidabbli tuża l-karozza. Jien onestament naħseb li t-trasport pubbliku huwa waħda mill-ikbar problemi u l-iktar problemi diffiċli biex issolvi. Ġri jekk xi ħadd jgħid li hemm soluzzjoni faċli, ma naħsibx li qed ikun onest. Jew mhux qed jifhem kemm kbira l-problema ħanejdu hekk. Imma għandna bżonn naħduha bis-serjetà u għandna bżonn ukoll inżommu lil min hu in charge accountable. Daw għamlu żmien twil jagħmlulna l-billboards jgħidulna kemm ħanifrankaw ħin, sewwa. Min jaf kemm intnefqu flus fuq dal-billboards, min jaf kemm intnefqu flus biex jibatulna l-brochures tal-metro, sewwa. Ġifieri nofqu ħafna flus biex ngħidu kemm aħna tajbin. Flok nużawhom kieku jiena ma nagħmel kważi xejn marketing fuq dawn l-affarijiet, sewwa żomm il-flus kollu biex tinvestihom fis-sistema. Mbagħad niġġudika kien bħala ċittadin jekk hux qed tagħmel tajjeb, mhux tagħmli billboard biex tgħidli kemm qed nifranka ħin. Issa għandna bżonn trasport tal-massa pubblika, so transport li huwa effiċjenti. Sewwa, issa biex nagħmlu dik għandna bżonn li jkunu puntwali, għandna bżonn li ninvestu ħafna fih. Kien hemm pjan li jdaħlu xi 100 bus electric. Eventually dak naqas għal 22 diesel. U anka dik ġiet skrapjata. Xi ħaġa hekk. Ilu ġabu ġodda qalu ma m'għandniex fejn iċċarġjahom. U nista' nifhem li ma kienx hemm pjan tajjeb biex ikollok electric buses, u mhux il-punt at this stage. Imma għandek bżonn investiment kbir. So għad tagħmel investiment kbir, mhux ma toħx tistaħbu, m'hemmx fejn titfixkel, għandek bżonn miljuni kbar. Għandek bżonn ħafna buses, għandek bżonn bus stops notfa komdi, jipprovdu d-del, sewwa, mhux toqgħod tistenna fix-xemx. Wara li dis-sistema tkun in place, biss jekk dis-sistema tkun in place u tkun tajba, mela mbagħad nistgħu nagħmlu li l-parking fil-lokalitajiet ikun hemm charges, sewwa. Di ma stax issir waħedha. Jekk ma jkollok sistema ta' trasport pubbliku tajba, ma stax iżid taxxa fuq imma they go hand in hand u hemm bżonn tittieħed bis-serjetà. Issa, inti l-ewwel semmejna li tista' tgħid fuq 100,000 ruħ ma vvotawx 30,000 oħra votaw il-partijiet iż-żgħar. Inti dawn in-nies kif taħseb li tistgħu tattirawhom biex jersqu lejkom? Mela, il-fatt li aħna nies ġodda, sewwa, u ċuħ ġodda, għax maħniex popolari, iżda wkoll backgrounds tagħna fejn tidħol politika huwa ġdid. M'għandniex il-baggage li għandhom ħaddieħor, sewwa m'għandniex l-istorja tal-partit, m'għandniex il-deals jew il-wediet li għamilna l-iżviluppaturi jew business differenti. Nitkellmu b'mod bilanċjat, sewwa, għandna idejat ġodda, u duru li l-politika tista' ma tkunx maħmuġa. Sewwa, jiena ħafna nies qalu li ħadidħol fil-politika bil-fors ħaditħammeġ. Jien ma naqbilx ma dak il-cynicism. So inti temmen li kollox ħażin. Jiena ottimist, nemmen li jekk tagħmel moħħok hemm, nemmen jekk tkun ta' prinċipju tista' tasal ukoll, mhux biss min ma jkunx ta' prinċipju. U nixtieq nispira n-nies li dan huwa possibbli. Għandna ħafna nies diġà li qed jingħaqdu magħna, nies li mhux jivvutaw ma naħsibx li hija l-għażla tajba li ma tivvutax, jekk trid tara l-bidla fil-pajjiż għandek bżonn tipparteċipa, u nixtieq nistieden lin-nies hemm barra li ma jibiżawx li jagħmlu dal-pass li hemm bżonn, li tikkritika mill-ġenb tajba xtejn, imma mhux biżżejjed. Jekk tixtieq issolvi l-affarijiet anke lin-nies fit-tim tiegħi fil-komun ngħidlhom isma' nridek ittina l-feedback jekk xi ħaġa mhux qed nagħmluha sew għajdli, imma hija bis-soluzzjoni wkoll. Sewwa, ejja naħorġu b'soluzzjonijiet, ejja naħdmu, u jiena nemmen li dawk il-100,000 nistgħu nilħquhom, nistgħu nirrappreżentawhom
u nħajruhom jivvutaw. Mela, wasalna fl-aħħar, forsi l-aħħar messaġġ żgħir li tixtieq tgħaddi lin-nies biex ovvjament jersqu lejkom. Iva. Jiena nemmen li l-aqwa outcome tal-elezzjoni li jmiss huwa li jinbidel il-gvern imma li jkun hemm rappreżentant tal-Momentum fil-Parlament ukoll biex jista' lil dawn in-nies iżommu minn ċekk. Arnold Kassola minn barra l-Parlament għamel ħafna ġid, għamel ħafna inizjattivi u kien effettiv, aħseb wara kemm nistgħu nkunu effettivi jekk nkunu fil-Parlament. U hekk daw il-100,000, daw il-30,000 li votaw it-tielet partit u dawk l-10,000 li qattaw il-vot, xi ħaġa hekk in-numri, ikollhom rappreżentant. Xi ħadd li vera jżomm l-interess tal-poplu qabel l-interessi tal-big business. Mela Mark, nirringrazzjak ħafna kellna diskussjoni interessanti u għaddejna bosta punti, nisperaw fil-futur nerġgħu niltaqgħu hekk alla jrid. Fil-qalb kollha. Thank you ħafna tal-li studentni, looking forward nerġa' niltaqgħu. Mela nirringrazzjawkom tal-li kontu magħna llejla u nħeġġukom biex tkunu magħna l-ġimgħa d-dieħla wkoll. Grazzi ħafna.